Jose Herrera. Tiftakar l-istqarijiet ngħidlek li speċta qal ħafna drabi l-artist m'għandux Le, ma m'għandux jaqsam man-numri, jien I'm just probablement minn flok dyslexia kelli numerical dyslexia jinnaf. Iġin ma taqbilx ma li għal. Le, assolutament, ma naqbilx, le. Stjajn vera naqbil għalla. Vera? Ejja. Le, ma naqbilx. Anzi, some of the music, jinnaf per eżempju naf ngħidlek li Rihanna hija billionaire u flusa jiġu minn businesses oħra. Kif ukoll mill-mużika tagħha, ma iktar mill-entrepreneurship tagħha. Le, perswas li huwa ċar huwa fatt oġġettiv li hemm min ikun kapaċi ġesti l-arti tiegħu bil-mod li jsir miljonarju anka għax ikollu arti li speċta jsir popolari ħafna. Però almenu fl-esperjenza tiegħi, speċta jiena qabel ma ddeċidejt li speċta qatt mhux se nerġa' nkun broke, kont nkun broke tipo perennialment għax kont niddedika biex tiġi f'punt u hija xi ħaġa li speċta nitkellem ħafna ma' nistawek. Tiġi f'punt fejn tibda tiddedika ħafna ħin biex toqgħod torqom u tipperfezzjona li tkun qed dak il-ħin speċa tkun tista' tużah biex tara kif ħatibni pjan li jagħmel naqra iktar sens kummerċjalment. U ġeneralment meta tiġi f'dik id-dilemma ta' jekk hux se nagħmel xi ħaġa l-artist għalmenu fl-esperjenza tiegħi u mal-artisti li ħdimt ħafna drabi nagħmlu d-deċiżjoni li ħanimpenjaw iktar ruħna biex l-arti tkun tal-livell li nixtiequ milli dil ħaġa ħatamel il-flus. Ma naħsibx li dik il-ħaġa għandha tfisser li l-artisti mhumiex business minded.